Meta kont żgħir inti ġejt f'Xarabank. Rajna biċċa minna. Nerġgħu nuru ilu għedna. Ħa nerġgħu nurijilek għax qed nistaqsik xi ħaġa. Ir-ranġa. Niggusta kwis. Nixtieq nistaqsi lill-Ministru wkoll. Jekk ma jistgħux jagħmlulna timetable lilna tal-primarja. Irridu nieħdu kollox kuljum. Dakinhar inti kont ġejt f'Xarabank. U saqsejt mistoqsija lill-Ministru Evarist Bartolo, dak iż-żmien Ministru tal-Edukazzjoni. Llum inserta lill-Ministru Evarist Bartolo wkoll reġgħet Ministru tal-Edukazzjoni u llum xtaq li jistaqsi mistoqsija lilek. Fil-fatt għandna l-Ministru. Evarist ma jsuqx, Insellem il-dak kollha li qed isegwuna, għażiżijien. Issa immisli li nsaqsik mistoqsija. Aqtaj l-kurzita. Għalli jista' jkun. Inti veru għandek għas-siġar u kull fejn tara siġra trid qaċċata u twessa triq minn floka. Titwieġbu issa, titwieġbu. Assolutament le. L-ewwel net irrid illi nispjega kif jiena l-ewwel net għandi x-xorti ngħid illi twellet imrobbi u ngħix fl-iktar żona fejn għandna propju spazju miftuħ u ambjent naħa ta' Dingli u r-Rabat. Imrobbi minn familja anke tal-bdiewa u għattajt ħafna minn żożiti u tfuliti niġri ma' bdiewa u kaċċaturi fejn aħna nieħdu ħsieb. L-ewwel net irridu nieħdu kollox f'kuntest. Illum jiena qiegħed Ministru li rrid nieħu deċiżjonijiet għal kull siġra illi kien hemm bżonn. Deċiżjonijiet li taqta' siġar. Jiena Ministru tal-Infrastruttura għandi sfidi illi il-pajjiż irid min jindirizzahom. Jiena ħobni u bodni dwer u dawk il-proġetti hemm bżonn li jsiru. Madankollu rridu niżguraw illi nkunu sensittivi u nevitaw illi jkunu mqaċta jew maqluwa siġar kemm jista' jkun. Apparti minn hekk mhux talli jekk hemm bżonn taqla siġra ma trid tħawel ħafna biex tpatti għalija. Pereżempju, għajem ħafna kontroversja il-proġett ta' Central Link. It-triq ta' saqqajja jiena nitla u ninżel minna 4 darbit kuljum. Ħajti kollha, Mark. Jiġifieri jiena naf illi f'dik it-triq għal kull siġra ta' żnuber li nqelet matul is-snin, 60 waħda dejjem tħawlu siġar tal-oleander. U biex nuru kemm mhux veru ser nkunu qed naqlaw dawk is-siġar, anzi rajna kif dawk is-60 siġra fil-ġimgħat li għaddew inqalaw, tħawlu 100 siġra ta' żnuber minn flokhom u għaliex in-nies jistaqruqsu u rajt li sew, qed naraw kif għall-ewwel darba jkollok kuntrattur li jrid imantnihom għal 5 snin, mhux billi tħawel is-siġra, imma trid tara li tissaqqa u tikber. Mela,